F'Malta s-17 ta' Marzu hija waħda mill-iżjed festi tradizzjonali Maltin li tmur lura fi żmien tant li ġiet ddikjarata bħala festa pubblika fl-1508. Bħal kull sena fir-Rabat dalgħodu saret iċ-ċelebrazzjoni mill-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe f'temp sabiħ u knisja mballata bin-nies. Il-qudiesa tal-festa kienet ikkonċelebrata mill-Monsinjur tal-Katedral tal-Imdina Vincenz Borġ filwaqt li Dun Nikolas Kakija għamel il-paniġirku. Fih qal kemm il-qdusija ta' San Giuseppe hija marbuta mal-ħajja ġusta li kien jgħix. Preżenti għal din il-festa kien hemm ukoll l-Isqof ta' Benghazi Monsinjur Silvestro Magro li huwa mir-Rabat u s-sena l-oħra kien ippjana li jattendi l-festa iżda ma setax minħabba l-konflitt fil-Libja. Li sentejn ma niġi mhux il-sena l-oħra biss, sena l-oħra minħabba l-gwerra. U ta' qabilha kien hemm inċidenti ieħor ma stajniex niġu. Dan li qed tfisser ħafna għaliex terġa' ġibni għall-eruq tal-kultura, tal-fidi, tat-tradizzjonijiet u tal-ambjent familjari li toħloq il-festa wkoll. Għall-qudiesa attendew ukoll l-awtoritajiet fosthom il-President George Abela kif ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li wara l-qudiesa ltaqa' mal-poplu Rabti u mal-membri tas-soċjetà mużikali lil Adam. One News kellem mar-Rabtin fit-toroq imżejnin tal-lokalità il-kol sodisfatti bid-temp sabiħ għal jum il-festa. Festa San Giuseppe fisser ħafna għalina, aħna li trabbejna u r-Rabtin dejjem tkun bit-terturi ħabba mal-temp u meta jħorġ temp bħal dan aħna ikun fer kbir għalina. Ma naqsux lanqas it-turisti li jammiraw tradizzjoni tal-festa. It's a very beautiful place. What we can say more? You know it's a public holiday today. Yeah, we know that, so that's the way we try to enjoy the good weather and beautiful views. Fil-waqt li tifla minn barra r-raħal ġiet għall-festa u l-pastizzi li jafu jagħmlu r-Rabtin. Le, din l-ewwel darba naħseb li ġejna għax illum il-papa kien naptit kien irid pastizzi u ġejna hawnhekk.